Taħt il-Gvern Laburista l-familji qed jinsterqu b'kontijiet tad-dawl u l-ilma għoljin u aktar spissi u issa dan ġie konfermat ukoll fil-qorti li ma laqgħetx l-argumenti preliminari li ppreżentaw l-avukati tal-Arms dwar il-mod kif qed jinħadmu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Fis-sarija l-Partit Nazzjonalista qal li l-Arms stess ammettiet li fl-aħħar ġimgħat ippruvat tirranġa s-sitwazzjoni wara li waslula qatt kbir ta' ilmenti mingħand il-konsumaturi. Mill-mijiet ta' kontijiet tad-dawl u l-ilma li l-familji ġabu għandu il-Partit Nazzjonalista jirriżulta li ma' 80% kienu qed iħallsu ferm aktar għad-dawl u l-ilma li jkkunsmaw u kienu qed jinsterqu bil-mod kif l-Arms qed joħorġu l-kontijiet. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista jilqa' deċiżjoni tal-qorti u dan huwa spass il quddiem biex issir ġustizzja mal-ħafna konsumaturi. L-istqarrija tkompli l-Partit Nazzjonalista jinsab imħasseb ukoll bil-mod kif il-Maltin qed iħallsu għal kontijiet għoljin ħafna meta wieħed iqis il-prezz li bih il-Gvern qed jixtri il-gass minn barra. Fir-rapport tal-Awditur Ġenerali jirriżulta li Ene Malta xtrat l-inqas mill-interconnector meta l-prezz kien l-orħos u xtrat li żjed meta l-prezz kien l-ogħla. Jirriżulta wkoll li kieku fl-istess perjodu l-Ene Malta xtrat aktar bil-aqal mill-interconnector kienet tiffranka eluf kbar ta' euro fil-waqt li kieku għażlet l-interconnector minflok il-power station ta' Konrad Mizzi il-familji kienu jiffrankaw miljuni kbar ta' euro. Fid-dawl ta' deċiżjoni tal-qorti il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jinsisti biex dan is-serq fil-kontijiet jispiċċa u jfakkar fil-wiegħda ewlenija li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kien għamel li tkun xi tkun id-deċiżjoni tal-qorti fi-żmien li ġej, Gvern Nazzjonalista ġdid irott lura lill-familji il-flus kollha li nsterqu mill-kontijiet tad-dawl u l-ilma.